Il-Gvern qed iwettaq wegħda elettorali oħra kif tħabbret skema ġdida bl-isem ta' Go-to-Market Programme b'aktar minn 100.5 miljun euro fondi kapitali biex jitwettqu proġetti ta' riċerka u innovazzjoni. Il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST nieda din l-iskema b'kollaborazzjoni mal-Bank Malti għall-Iżvilupp. L-għanewlieni ta' dan il-fond li se jkun amministrat mill-MCST huwa li jkun ta' għajnuna riċerkaturi li jwettqu proġetti ta' riċerka u innovazzjoni. Il-ftehim ġie firmat miċ-Chairman Eżekuttiv tal-MCST Jeffrey Pulicino Orlando u miċ-Chairman tal-Bank Malti għall-Iżvilupp Joseph Bonici. Il-Chairman tal-MCST qal li dan il-programm ta' fondi se jixpruna lir-riċerkaturi Maltin sabiex jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom għall-innovazzjoni. Min-naħa tiegħu, il-Chairman tal-Bank Malti għall-Iżvilupp ikkummenta li kien ta' sodisfazzjon kbira l-bank li kollabora mal-MCST sabiex tkompli tingħata spinta lill-ekonomija Maltija. Taqqat grants ma' self li jkun garantit mid-Development Bank. Dan ifisser li l-ammont ta' fondi li huma available jikber berba darbit iktar. U naturalment l-entitajiet involuti jkunu jistgħu allura jaslu iktar bil-prodott tagħhom għas-suq. Preżenti qed tnedija ta' din l-iskema kien hemm ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u qal li permezz ta' din l-iskema qed twettaq wegħda tal-manifest elettorali u tal-budget għal din is-sena li qegħdin fiha. Weda tal-manifest elettorali u wkoll miżura tal-budget li permezz tagħha din nikkonfermaw kemm bħala gvern nemnu li rridu jkunu ta' spalla r-riċerkaturi tagħna, nemnu li r-riċerka u innovazzjoni għandhom rwol ċentrali u kruċjali. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Tsoparditanti wkoll kien preżenti. Huwa qal li b'kuntrast ma' snin ta' qabel illum il-ġurnata hawn domanda kbira biex in-negozji jinvestu. Għad-differenza kif ġara fis-snin ilu fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern u rejt li dak iż-żmien kienu biss 13% tan-negozji li kienu jersqu biex jieħdu finanzjament għar-riċerka u l-innovazzjoni. Is-sitwazzjoni nbidlet, id-domanda hija enormi u għalhekk aħna ħloqna dan il-prodott biex jgħin lir-riċerkaturi